Inselmilkom, iltqajna biex nagħtu rendikont dwar il-COVID għaw Malta. Llum għandna aħbar tajba fejn jekk tiftakru kellna raġel ta' 72 sena li kien daħal xi ġimgħat ilu l-isptar u kien qiegħed inżamm l-ITU fuq il-ventilator dan mar tajjeb ħafna bħalma konna ngħidnilkom ukoll li propju kien ħareġ mill-intensive care unit u mar fis-sala u llum propju u ħajmur id-dar. Hija aħbar tajba li xaħna naraw li għandna persuna li huwa anzjan li propju kellu wkoll bżonn l-assistenza fl-intensive care unit tagħna ta' Mater Dei. Hemmhekk b'ħidma tajba ħafna min-nies kollha ta' Mater Dei, il-kliniċi support, in-nurses kollha ta' madwaru. Hemmhekk dal-pazjent irnexxielu jgħaddi minn din il-battalja u propju issa tant li hu tajjeb biex ikun jista' jmur id-dar. Din hija aħbar tajba għalina u allura aħna jalla l-każijiet kollha li jkollna nkun nistgħu propju aħna nimxu dan il-mod ħalli aħna nkunu nistgħu nsalvaw il-ħajjiet kemm nistgħu. Illum ma kellna l-ebda nies oħrajn li fiequ għaliex bħalma tistgħu tifhmu n-numru ta' każijiet għamilna żmien fejn in-numru ta' każijiet huma baxxi, allura n-numru ta' nies li jkunu qegħdin ifiequ wkoll tippretendi li jkunu ftit. Il-bira għamilna 1241 tests u minn dawn kellna 3 każijiet li huma pożittivi. Bekk it-total ta' każijiet li kellna huwa ta' 506. Dan minn 44,655 tests mill-bidu li bdejna nagħmlu testijiet. U l-active cases allura huwa 67. X'kienu dawn it-3 każijiet? Da 3 każijiet it-tlieta huma kuntatti ta' każijiet li diġà konna nafu bihom. Fatti kellna raġel Malti ta' 58 sena li dan kien kuntatt ma' dak il-każ li semmejtilkom il-bieraħ il-cluster ta' żewġ każijiet fejn kellna l-om u l-bint.
Dan aħna għamilna l-contact tracing tan-nies kollha li kellhom kuntatt magħhom, aħna poġġejnihom f'kwarantina u anka għamilnielhom it-testijiet. U minn dan ħareġ dan il-persuna li kien pożittiv. Propju dan il-każ anqas kellu l-ebda sintomi. U għalhekk huwa importanti ħafna li aħna nagħmlu il-contact tracing ħalli jkun hemm nies li jistgħu joħorġulhom is-sintomi jew ikunu infectious, aħna jkunu qegħdin f'kwarantina allura ma jinfettawx lil ħaddieħor. Imma anka dawk li nagħmluhom it-testijiet ukoll ikun nistgħu naraw min ikun pożittiv u tibqa' tagħmel ukoll contact tracing ta' dawk il-persuni wkoll. Dejjem infakkarkom li aħna meta jkollna każ li huwa pożittiv, importanti li dawk in-nies li jkunu f'dak il-post li joqogħdu ma' dan il-persuna, bħalma tafu ħafna min nies impoġġuhom inħalluhom joqogħdu d-dar sakemm huma m'għandhom bżonn kura ġal-isptar, allura dawk in-nies li aħna nidentifikaw li jgħixu fl-istess household importanti li dejjem jibqgħu id-dar ara l-14 il-ġurnata sakemm aħna nkun nistgħu propju ngħidulhom li huma jkun jistgħu joħorġu mill-kwarantina. Dan huwa importanti għaliex dawn in-nies ikunu persuni li kellhom espożizzjoni għal dak il-każ u allura hemm ċans li huma jkunu wkoll jinfettaw ruhom b'dan il-virus u allura wkoll jistgħu jittrażmettu għal ħaddieħor. Dan huwa wieħed mill-aqwa modi li aħna propju kien irnexxilna li nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Iż-żewġ każijiet l-oħra huma żewġ każijiet li huma relatati mal-każijiet li kellna fil-ward f'Mater Dei fejn aħna għamilna l-risk assessment flimkien mal-Infection Control Unit ta' Mater Dei u hemmhekk stabilixxejna min kienu n-nies li setgħu ġew esposti u anka li allura għamilnilhom it-testijiet. U mit-testijiet li għamilna aħna ħarġu żewġ każijiet oħra li huma pożittivi, kellna healthcare worker ta' 54 sena li dan kien fuq kwarantina u għamlilu t-test imma fil-11 ta' Mejju kellu s-sintomi ta' deni sola u ġieħ ta' ras u hemmhekk kien diġà qiegħed mhux f'kuntatt. U kellna marra healthcare worker ukoll ta' 44 sena li wkoll għamilniela t-test u fid-9 ta' Mejju u jkella grizmeja u ġewwa u ġeħ fil-ġoki. Allura hekk aħna għandna sitwazzjoni fejn ikun hemm il-każijiet inti tagħmel il-kwarantina tittestja u tagħmel żgur li dawk in-nies ma jkollhomx kuntatti ma' ħadd. Għal-medna s-sitwazzjoni fl-isptar tagħna hija tajba fejn in-numru ta' każijiet li qed ikollhom bżonn jinżammu l-isptar huwa inqas għaliex issa aħna in-nies vulnerabbli diġà pproteġejnihom u allura rridu nibqgħu nipproteġuhom ħalli bekk ikollna inqas nies li jkollhom bżonn kura u inqas ċans li jkun hemm komplikazzjonijiet u anke mwiet. Bħalissa s-sitwazzjoni qiegħda li aħna għandna 3 pazjenti f'Boffa, 3 pazjenti f'St. Thomas. Għandna il-pazjent li ħajjiġi discharged illum propju mill-Infectious Disease Unit u għandna pazjent ieħor li qiegħed l-ITU f'għada kritika. L-appelli tagħna huwa bħal dejjem li aħna fis-sitwazzjoni li qegħdin sitwazzjoni ta' tranzizzjoni fejn diġà bdejna naqsu ċertu mill-miżuri li għamilna allura rridu nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni imma rridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd biex aħna nkomplu nżommu social distancing u nerġa' nappellalkom li meta immorru f'postijiet biex nixtru dan ħajkun sejf li tmur tixtri jekk kulħadd juża l-prekawzjonijiet meħtieġa li anke min-naħa tal-customers li ħajmorru jixtru jilbsu il-maskra jew inkella l-visor. U importanti dejjem infakkarkom li importanti tilbsuha sew u importanti dejjem il-ħasil tal-idejn bis-sapun u bl-ilma jew inkella bl-alkohol rubs. Importanti li l-alkohol li nużaw naraw li jkun għall-inqas 60% alkohol. Today we have good news whereby we have a 72-year-old gentleman who had been admitted to hospital over 6 weeks ago. He had been in the intensive care unit, was on ventilator. However, with the good care that he has been given at our Mater Dei hospital, he has managed to get out of intensive care unit and also today he will be discharged home. So this is good news whereby we have had a vulnerable person, a 72-year-old person, who actually managed to get out of his critical condition and be able to return to his family. We had no recovered cases today, so the total number of recovered cases remains at 434. Out of 1,241 tests we have made yesterday, we had 3 positive cases, so the total number of cases is 506. This is out of a total of 44,655.
and the active cases is 67. Our 3 cases have been all cases which had been contacts of already known cases and cases which we had been investigating. So we are now in a stable situation, we are in the transition phase, and it's important that we maintain this good situation in terms of numbers with the cooperation of everyone. When you want to go shopping to the retail outlets, these will be safe only if you make sure that you adhere to the measures by wearing a mask or a visor and making sure that you keep safe distancing from everyone. And remember to keep on protecting the vulnerable people. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti għandna Jean Paul Lavin Malta. Good afternoon, Mr. Gauci. 2 questions for you today. There have been several reports from patients and people visiting Mitre Day Hospital as well as St. Vincent de Paul of staff not wearing face masks. Why isn't it mandatory for staff at these hospitals to wear face masks while at work? And my second question is, if you can provide some information on how many healthcare workers have tested positive so far and how many have recovered. Thank you. Mela, fuq il-face masks, l-użu tal-face masks jew inkella shields, aħna nagħmlu risk assessment ta' fejn il-healthcare workers għandhom propju jilbsu dawn il-face masks. U allura hemmhekk meta inti jkunu qegħdin jikkuraw lil pazjenti jew inkella jkunu qegħdin f'kuntatt mal-pazjenti oħrajn. Matthew, Malta today. Dan il-numri tal-lum taħseb huma reazzjoni għal rassament tal-miżuri jew meta taħseb nistgħu nistennew il-numri tal-bażikament. Grazie Matthew. Palma qegħdin taraw in-numri il-każijiet propju li kellna llum kienu każijiet li fittixnihom aħna huma każijiet li kienu contacts ta' cases oħra u li propju aħna qed ikollna numri li qegħdin naqbduhom iktar għaliex propju aħna qegħdin nagħmlu contact tracing li hija intensiva ħafna. Allura inti meta ħatfittex il-każijiet dejjem ħassibhom. Aħna din l-istrateġija bdejna mill-bidu kienet waħda mis-suċċessi li kellna fejn aħna kkontrollajna s-sitwazzjoni. Għaliex meta inti tagħmel contact tracing għandek ċans iktar li ħassib il dawk in-nies u propju anka aħna saħħaħna wkoll il-contact tracing strategy tagħna issa propju li qegħdin fil-transit phase fejn aħna wkoll bdejna nagħmlu testijiet il dawk in-nies li kienu in close contact mal-persuna li joħroġ pożittiva, ġif dawk li aħna ngħidulhom il-high risk contacts. Kien minnet? Rajner illum ħabbru li se joperaw 40% tat-titjiriet tagħhom mill-ewwel ta' Lulju. Boris Johnson f'Ingilterra ħabbar pjan ukoll li sa madwar Lulju jippjana li kollox imur għan-normal fejn fost oħrajn mill-ewwel ta' Ġunju jistgħu jerġgħu jibdew ukoll attivitajiet sportivi. Bosta ta' pajjiż ħansitra ħarġu pjanijiet ta' kif se jibdew jew diġà bdew jew jitħarġu timijiet tal-futbol jew jiftħu bosta stabbilimenti eccetera. Nafu li Malta rilas ta' miżuri għattilna li ħanieħdu 3 ġimgħat mill-aħħar rilas biex narraw kif se mmorru, però fid-daw tal-fatt li Malta qegħdin aħjar kif morna bil-coronavirus minn daw il-pajjiżi li qed jirrilassaw jew ħabbru kif se jirrilassaw. Malta għandna xi tip ta' pjan, hemm xi tip ta' direzzjoni ta' forsi x'ser jiġri u kif se jkun qed jiġu l-affarijiet, forsi ma nafx anke timijiet sportivi forsi jibdew jitħarġu jippjanaw għal meta jkompli xi tip ta' kampjonati jew xi avvenimenti manka forsi tal-ħwienet ikunu jistgħu jippreparaw. L-Ingilterra, l-Ġermanja, kulħadd qed jagħmilha ma nafx għandniex Malta xi tip ta' pjan hekk. Mela, kien tajjeb qed inti wkoll li semmejt ukoll li Malta aħna konna qegħdin nimxu bil-miżuri li kienu propju wkoll li kien qed jittieħdu propju proporzjonati skont l-istadju. Rridu nfakru li f'Malta aħna rnexxielna bil-kooperazzjoni ta' kulħadd nikkontrollaw is-sitwazzjoni u nġibu dawn in-numri propju li għandna u nżommuhom stabbli propju għaliex aħna ħdimna skont risk assessment li konna qegħdin nagħmlu skont l-istrateġija. Ftakru wkoll li aħna qatt ma konna full lockdown bħalma kellhom jagħmlu pajjiżi oħrajn, infatti il-miżuri li ttieħdu kienu dawk l-inqas miżuri li stajna nieħdu biex l-impatt fuq kulħadd ikun kemm jista' jkun l-inqas. Li għandna li aħna żammejna huma li kemm jista' jkun l-anzjani u n-nies li huma vulnerabbli dawk huma l-iktar nies li rridu nipproteġuhom.
Il-mod ta' kif mixin il-qoddim bħalma rajtu huma b'mod fejn aħna permezz ta' assessment tal-kriterja kollha li għandna u tal-miżuri li għamilna aħna bil-mod il-mod bdejna nirrilaxxaw miżuri li issa wkoll kif jgħaddi dawn il-ġranet ukoll ikun hemm ukoll il-miżuri li propju huwa l-aħjar żmien li inti tibda tirrilaxxaw. Kellna mistoqsija minn għand il-Lavin Malta fejn saqsa kemm kien hemm healthcare workers li propju kienu pożittivi minn Mater Dei. Dak huwa ta' 30 dawk il-każijiet li għandna llum. Grazzi. Monique minn Newsbook. Hello, Warlock Sunajt Tajjeb. Il-mistoqsija li għandna llum hija kien ħareġ ir-riżultat tal-meta saru testijiet fuq l-immigranti li jinsab fuq id-dajes bej Sema u Ilma. Kienu għan jisiru testijiet, kien ħareġ ir-riżultat tagħhom u x'inhu l-protokoll jekk jiġi ikun hemm xi ħadd li ttestja pożittiv mill-immigranti jew l-impjegati li hemm magħhom. Mela, Monique Iva, aħna bħalma tiftakru kellna sitwazzjoni fejn kien hemm immigranti li ġew trasferiti wkoll fuq dajsa biex ikun jistgħu jieħdu ħsiebhom ukoll. U hemmhekk aħna wkoll bħala provokazzjonijiet għamilnielhom kollha kemm huma l-swab tests u dawn kollha kemm huma li ttestjajna kollha ħarġu negattivi. Rridu niftakru wkoll li n-nies li qegħdin jieħdu ħsiebhom propju wkoll jilbsu l-PPE ħalli jekk ikun hemm xi ebda forma ta' riskju dawn huma ma jkunux qegħdin esposti. Samuel minn wan. Nsellem Professur Gawċi għax taqt nistaqsik. Il-bieraħ kien hemm swali fl-Università li dawn inbidlu swali sabiex jilqgħu fl-hom sodod. Dan qed tagħmluh milli ġed tistennew definittivament it-tieni mewġew huwa każ ta' isma' ħjar inkunu preparati f'każ li dan jinqala'. Iva, aħna mill-bidu konna preparati għal massimu li nistgħu aħna nieħdu. Ħalli jekk aħna jkollna sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet jibdew jiżdiedu, allura aħna jkollna dak il-sodot u l-equipment kollu li ħajkun hemm bżonn biex aħna nkun nistgħu nikkuraw il-pazjenti tagħna. U allura aħna nafu li sassa kontrollajna s-sitwazzjoni, però aħna ma nistgħux nirrilaxxaw is-sitwazzjoni u ngħidu qegħdin tajjeb allura aħna morru lura, imma rridu nkomplu nħejju lilna nfusna biex għal kwalinkwa eventwalità aħna jkollna sodod biżżejjed. Irridu niftakru wkoll li la darba jibda jasal ix-xitwa, jibda Ottubru, jibda jkollna wkoll il-każijiet tal-influenza. Inti jista' jkollok sitwazzjoni li ħajkollok iż-żewġ viruses li jkunu qegħdin jiċċirkulaw fil-komunità tagħna. Nafu wkoll li l-influenza tista' poġġi n-nies li jkollhom bżonn li jidħlu l-isptar, nafu li ta' kull sena jkollna iktar nies li huma vulnerabbli u anzjani li jidħlu fl-isptar, speċjalment fi żmien tal-influenza, u allura dak ħajkun burden miżjud fuq is-sitwazzjoni. Jekk ħajkollna l-COVID ukoll, allura ħajkollna bżonn li iktar ikollna bżonn sodot. U allura dak huma tħejjiet li aħna qegħdin nagħmlu biex inkunu preparati mill-ewwel. Matthew mill-Orizzont. Għal nofsinhar tajjeb Professor Gawċi, jidher li pajjiżna għandu rata ta' bejn 80 u 90 test għal kull każ ikkonfermat ta' COVID-19. Bħala paragun, ir-Renju Unit jidher li għandu 6 testijiet, l-Italja madwar 12, il-Korea tas-Sud 60 u New Zealand għandu madwar 170. Bħala Supretendent tas-Saħħa temmen li dan il-numru huwa wieħed sodisfaċenti għal każ ta' pajjiżna u għal numru ta' każijiet li bħalissa ġew reġistrati. Grazzi. Mela, aħna bħalma konna qegħdin ngħidu, strateġija tagħna hija li nagħmlu t-testijiet kemm nistgħu ħalli l-każijiet naqbduhom ikun nistgħu niżolawhom u nieħdu l-mezzi ta' prevenzjoni bis-saħħa tas-saħħa pubblika. U aħna jekk tħares ukoll per capita kemm għamilna testijiet, wieħed mill-iktar pajjiżi li għamilna testijiet. U dan jawgura tajjeb ħafna, din hija miżura li aħna rridu nkomplu nsegwu, ġifieri rridu nkomplu nagħmlu iktar testijiet, nkomplu nħeġġu lil pubbliku li għandu sintomi biex jiġi jagħmel testijiet imma anke dawk in-nies li m'għandhomx sintomi. Ħalli aħna l-każijiet li jkunu qegħdin fil-komunità naqbduhom u hemmhekk ma jibqgħux iferxu lil ħaddieħor. U anke li aħna jkollna stampa ċara ta' proprju x'inhija s-sitwazzjoni. Julia mill-Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gawci. 2 questions today. Once the authorities are planning to reopen schools in July for Skola Sajf, many teachers are reaching out and expressing concern that this decision might be taken too early and could spark another outbreak. What is your opinion regarding this?
And another question regarding measures. We're seeing there's a lot of discussion about relaxing more measures. Is the health authorities looking into new social distancing measures, especially now that the weather is getting hotter? We're seeing more people going to beaches and more open spaces, and some are not really following social distance regulations. I don't know if there's any plans to strengthen these measures. Thank you. Julia, importanti ħafna, is-social distancing huwa l-aqwa mezz li aħna nistgħu nikkontrollaw dan il-virus. U social distancing irid jibqa' dejjem sakemm aħna jkollna vaccine li inti tkun qed tipproteġi l-popolazzjoni tiegħek, dejjem irridu nagħmlu social distancing. Ma nistgħux immorru għal dawk il-habits li kellna qabel li inti tibda tieħu bl-idejn in-nies li tagħna in-nies dawk nies li mhux soltu jkunu miegħek, dawk ma nistgħux nerġgħu mmorru lura għalihom għalissa żgur għaliex hemmhekk għandek riskju ta' trasmissjoni. Allura, hemmhekk is-social distancing dejjem ħadd iffiċċira kwalinkwa miżura ta' medikazzjoni li jkollna aħna. Fuq l-iskola sajf u anka l-iskola aħna qegħdin f'kuntatt dirett mal-Ministeru tal-Edukazzjoni li wkoll flimkien qegħdin naħdmu wkoll fuq pjan ta' kif jistgħu jerġgħu jibdew jiftħu l-iskejjel u anka x'mezzi ta' mitigazzjoni jista' jkun hemm, imma dan kollu huwa xogħol li huwa preparatorju. Preparatorju ħalli meta jkun propju l-waqt li nkun nistgħu propju niftħu skola sajfi u eventwalment infetaħ l-iskola ikollna dawn il-preparamenti kollha lesti ħalli bekk aħna la darba mbagħad ikun iż-żmien li tfal jerġgħu jirritornaw lura l-iskola nkunu żgur li dawn ikunu qegħdin jidħlu f'sitwazzjoni fejn huma jkunu safe. Kate minn Times of Malta. Issa li ċertu miżuri ta' rilassament ilhom li daħlu aktar minn ġimgħa. Jekk intom l-awtoritajiet tas-Saħħa intomx kuntenti li ninsabu on track biex fi żmien ġimgħa u nofs oħra ikun hemm iktar rilassament. Jiena pereżempju smajt li anki ċertu hairdressers diġà qed jieħdu l-appuntamenti provisional għax jafu li fl-aħħar ta' dan ix-xahar jew fil-bidu ta' Ġunju se jkunu qed jerġgħu jiftħu. Bħal-medna il-miżuri li nkun qegħdin nħabbru ħajkunu skont ir-risk assessment li sar u anka skont is-sitwazzjoni epidemioloġika tal-każijiet u anka l-arti li jkun qiegħed fil-pajjiż tagħna li dik tkun qed tindika x'inhi r-rata ta' trasmissjoni. U għalhekk aħna mbagħad meta jkun il-waqt nkun nistgħu nħabbru propju x'inhuma dawn il-miżuri li ħajjiġu rilaxxati. Glenn minn TVM? Nofsmajja tajjeb, Professur Gawċi, qed nirċievu ħafna telefonati minn sidien ta' farmhouses u sidien ta' stabilimenti tal-catering minn għawdex speċjalment għax qed jgħidu isma' aħna m'għandniex linji gwida ta' kif għandna naċċettaw gruppi ta' nies. Nafu pereżempju li għawdex jitilgħu gruppi ta' żgħażagħ jew grupp ta' familja. Għandu jkun hemm linji gwida għal dawn l-istabilimenti għal dawn il-farmhouses biex is-sidien tagħhom ikunu jafu eżatt ma li ma kriterji għandhom jimxu. Importanti ħafna dan għaliex issa nafu li aħna waħda mir-rilaxximent tal-miżuri li għamilna kienet li hemmhekk il-persuni jistgħu jivvjaġġjaw bejn Malta u Għawdex. Issa ħajibda t-temp ikun jippermetti, allura jista' jkollok nies li jkunu jixtiequ jmorru proprju għal Għawdex ukoll. Il-messaġġ imma huwa li bħalissa xorta għadu żmien li aħna ma nistgħux nidħaltu ma' familji oħrajn. Allura meta familja ħatkun qiegħda tmur Għawdex tikri xi appartament jew inkella xi farmhouse, importanti li din iżżomm mal-familja tagħha stess, ħalli jekk ma jkunx hemm espożizzjoni ta' persuni oħra li ma kinux issoltu fid-dar tiegħek. Dan huwa konċett u prinċipju li huwa importanti ħafna għaliex bekk aħna nkun nistgħu bħal medna dejjem inżommu dak is-social distancing ħalli aħna nevitaw li jkun hemm kuntatt ma' persuni oħra. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna mingħand il-ġurnalisti llum li qed jirriflettu wkoll il-vuċi tal-mistoqsijiet li qed ikollna anke propju fuq il-111 tagħna. Nappellalkom kwalinkwa mistoqsijiet li jkollkom ċemplunna ħalli aħna nkun nistgħu naraw x'intom qegħdin issaqsu u anke nweġbukom mill-aħjar li nistgħu u anke importanti li jekk għandkom is-sintomi jew intom inkwetati li forsi ltqajtu ma' xi ħadd li seta' kellu s-sintomi ejjew ċemplunna fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-testijiet u bekk aħna nkun nistgħu inkomplu f'din il-mixja tagħna fil-kontroll ta' din il-pandemija. Minn hawn nixtieq nawgura l-ġurnata tajba l kulħadd u keep safe. Grazzi.